Insellmilkom, illum il-ħamis 23 ta' Lulju, festa ta' Santa Brigida tal-Iżvezja, reliġjuża u patruna tal-Ewropa. Nilqakom għal-Qudiesa u Rożarju immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-Evanġelju tal-lum, Ġesu jgħid: "Jiena d-Dilja, intom il-Frijaj", u jistedinna nirriflettu fuq x'tip ta' relazzjoni għandna miegħu biex tkun waħda li tagħmel ħafna frott. Il-ħajja tal-Qaddisa tal-lum, Santa Brigida, blatti ta' karità, umiltà u ħniena tagħha, hija eżempju ċar ta' relazzjoni profonda ma' Ġesu. Nitolbu llum sabiex il-pajjiżi Ewropej jiskopru mill-ġdid l-għeruq insara tagħhom u bid-deċiżjonijiet li jieħdu ipoġġu dejjem l-ewwel il-ġid komuni. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Kif smajtu fl-introduzzjoni għall-Qudiesa llum qegħdin nagħmlu il-festa ta' Santa Brigida. Santa Brigida tal-Żvezja għaliex hi stess kienet imsemmija għal Santa Brigida tal-Irlanda, l-ġenituri tagħhom kellhom devozzjoni kbira għall-ewwel Santa Brigida Irlandiża u semmew it-tifla tagħhom għaliha. Hi kienet iżżewġet li raġel verament ta' eżempju li kien jismu Ulf Gudmarsson u kellhom 8 tfal. Kienet bniedma reliġjuża ħafna flimkien ma' żewġa għamlet ukoll atti ta' karità kbar, kellhom waħda mid-djar tagħhom tagħwa biex fiha jilqgħu il-morda u l-anzjani. Ir-raġel tagħha miet wara li marru pellegrinaġġ Compostela bħalma kien isir fi żmien Santa Brigida li twildet fl-1303 fis-seklu 14 l-insara kienu jagħmlu ħafna pellegrinaġġi bħalma nagħmlu llum imma forsi binqas tbatija. Wara li miżewġa ħadet ħsieb it-tfal tagħha u telqet lejn Ruma fl-1349 waslet Ruma titlob il-Papa biex iħabbar is-sena tal-ġublew tal-1350 u għexet il-kumplament ta' ħajjita Ruma. Kienet bniedma ta' karità kbira, bniedma li fl-esperjenzi ta' talb ma' Ġesu kella l-ispirazzjoni twaqqaf ordni, l-ordni tas-Santissimu Salvatur li llum nafu bħala l-ordni tal-Brigidine wkoll, u mietet wara li għamlet tassew esperjenza qawwija ta' profezija. Kienet mara ta' kuraġġ kbir bħal Santa Katerina ta' Siena ftit warajha, ħadmet biex il-papijiet jerġgħu lura Ruma minn Avignon minn Franza. Nitolbu l-interċessjoni tagħha għall-kontinent tagħna, għall-Ewropa, u nitolbu wkoll għall-reliġjużi kollha, mod speċjali għall-membri tal-Ordni tas-Santissimu Salvatur ta' Santa Brigida. Fil-bidu ta' il-Qudiesa jew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha, fiduċja kbira fil-maħfra li tingħatalna permezz tal-pjagi divini tal-Mulej Ġesu. Inti slim tagħna, Mulej ħniena. Inti l-ħaruf tagħna tal-għajt, Kristu ħniena. Inti l-ħajja tagħna, Mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie, inrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missi li tista' kollox.
mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla, ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħid nubiet tad-dinja il-qattal tagħna. Int li qiegħed fuq l-emin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu, fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. Mulej int mexxejt lil Santa Briġida mill-ħafna modijiet tal-ħajja u b'mod tal-għaġeb bil-kontemplazzjoni tal-passjoni ta' ibnek għallimta l-erf tas-salib. Għatina li tkun xi tkun il-ħajja li ngħixu, inkunu nistgħu dejjem infittxuk. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawla Apostlu lil Galatin. Ħuti, jien permezz tal-liġi mitt għal-liġi biex ngħix għal Alla. Issa labt ma' Kristu. Ngħix imma mhux jien, iżda Kristu jgħix fija. Il-ħajja li ngħix fil-ġisem qiegħed ngħixha bil-fidi fl-iben ta' Alla li ħabni u ta' ruħu għalija. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm inwieġbu flimkien, kull ħin imbirek il-mulej, ngħidu flimkien. Kull ħin imbirek il-mulej, tifħiru dejjem fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu il-fqajrin u jifirħu, ngħidu flimkien. Kull ħin imbirek il-mulej. Kabru il-mulej miegħi u nollu ismu flimkien. Jien fittixt il-mulej u weġibni u minn kull biża' ħelisni. Ngħidu flimkien, kull ħin imbirek il-mulej. Ħarsu lejh u tiddu bil-ferħ u wiċċkom ma jistħix. Dan il-fqajjar sejjaħ il-mulej u semgħu u mid-dwejjaq kollha tiegħu ħelsu. Ngħidu flimkien, kull ħin imbirek il-mulej. L-anġlu tal-mulej jammar madwar dawk li jibżgħu minnu u jeħlishom. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ħin il-bniedem li jistken fih, ngħidu flimkien, kull ħin imbirek il-mulej. Ibżgħu minn mulej intom il-qaddisin tiegħu għax xejn ma jkun jonqsu min jibża' minnu. L-imkabbrin jitfaqru u jkunu bil-ġuħ. Min ifittex il-mulej ma jkun jonqsu ebda ġid. Ngħidu flimkien, kull ħin imbirek il-mulej. Alleluja, alleluja. Il-mulej jgħid, ibqgħu fl-imħabba tiegħi, min jibqa' fija u jiena fih, dan jagħmel ħafna frott. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Jien għaddilja vera u missier il-bidwi, kull fera fija li ma tagħmilx frott u jneħħiha, u kull waħda li tagħmel frott inaddafha biex tagħmel frott aktar. Intom ġan daf minħabba fil-kelma li għattilkom. Ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom. Kif il-ferra ma tistax tagħmel frott minnha nfisha jekk ma tibqax fid-dilja, hekk anqas intom jekk ma tibqgħux fija. Jiena d-dilja, intom il-friegħi. Min jibqa' fija u jiena fih, dan jagħmel ħafna frott, għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Jekk wieħed ma jibqax fija jintrema barra fera u jinxef. Imbagħad jiġbruhom u jixtuhom fin-nar u jinħarqu. Jekk tibqgħu fija u kliemi jibqa' fikom, itolbu kull ma tridu u dan ikun mogħti lilkom. Dan jissebbaħ missieri billi tagħmlu ħafna frott u hekk
tkunu disċipli tiegħi. Il-kelma tal-mulej, bit-talim tal-Evanġelju, nitnatfu minnu bidna. Fil-festa ta' Santa Briġida dan il-Vanġelu jispjegana forsi l-qalb ta' din il-qaddisa li magħrufa wkoll bħala mara ta' mistiċiżmu awtentiku u kbir. Kienet fil-fatt nistgħu ngħidu magħżula minn Alla biex tkun profeta għall-Knisja. Briġida anke imqanqla mit-talb kontinwu u bil-kuntatt kontinwu ma' Ġesu kienet ħares lejn il-kapijiet ta' żmienha kemm reliġjużi kemm ċivili u kienet tiktbilhom ittri qawwija ħafna, b'mod anke dirett. U kienet tħoss li qiegħda twasslilhom propju it-twissija biex jimxu fuq l-Evanġelju ta' Ġesu huma li kienu insara, ma jkunux biex insara tal-isem imma wkoll fil-fatti, ma jkunux friaj maqtuwa minn din id-dilja li huwa Ġesu imma jkunu ħaġa waħda miegħu. Briġida kienet ukoll bniedma ta' ġenerożità kbira, it-talb iwassal għall-imħabba. Jiena naħseb dan huwa il-kriterju, il-mod kif aħna nirrealizzaw jekk it-talb tagħna huwiex ta' vera, qed jgħinni nikber fl-imħabba, qed jgħinni ngħader iżjed il-proxmu, jew inkella minħabba it-talb in inverted commas li għandi, qed niġġudika, qed inkun aħrax, qed nonqos mill-paċenzja. It-talb għandu frott differenti. It-talb iwaslek biex tkun profeta l-Knisja imma qatt ma tonqos mill-karità. Briġida kienet magħrufa għal kelma diretta tagħha lil Papa pereżempju ta' żmienha qaltlu kemm il-darba ejja l-belt ta' Ruma fejn inti isqof. U kien jibża għaliex fi żmienha Ruma kienet propju meħuda minn familji kważi mafjużi li kienu jiġġieldu bejniethom u jagħmlu ħerba mill-belt u l-papiet ma kienux sejf imma kienet tinsisti ħafna li l-Papa jrid ikun mal-poplu tiegħu. Anke bl-interċessjoni ta' Santa Briġida nitolbu li aħna l-isfijiet inkunu dejjem mal-poplu tagħna. Il-Papa San Ġwan Pawlu II fl-1999 għażel 3 nisa bħala kopatruni tal-Ewropa fosthom kien hemm Santa Briġida flimkien ma' Santa Katerina ta' Siena u Santa Edith Stein jew Teresa Benedetta tas-Salib. Santa Briġida għalhekk tinterċedi għall kontinent tagħna, għall-Ewropa, hija tirrappreżenta l-Ewropa ta' fuq l-Iskandinavja, kienet wilt għażiż tal-Iżvezja fejn hi wkoll mitfuna li wara l-mewt tagħha it-tifla tagħha Katerina u wieħed minnu lieda kellha 4 subien u 4 tibniet ħadu l-ġisem tagħha l-Iżvezja u l-qabar tagħha għadu ma nasallum fil-Knisja f'Badstena. Hija meqjuma wkoll mill-Luterani għaliex hija verament mara straordinarja li l-Iżvezja tat lill-Ewropa, lill-Knisja u lid-dinja. Fid-dawl ta' din il-kelma ta' Alla u anke bl-interċessjoni ta' Santa Briġida nitolbu għall-Ewropa anke biex dak kollu li qed isir fil-kuntest tal-pandemija iħalli frott dawn is-sitwazzjonijiet diffiċli ħafna nitolbu l-interċessjoni ta' Santa Briġida għal pajjiżi kollha tal-Ewropa u għal paċi fid-dinja. Nitolbu. Dalgħodu mietet persuna f'sit ta' kostruzzjoni u hemm persuna oħra f'qagħda kritika. Nitolbu għal dawn ħutna li ħallewna għal dawk kollha li jinsabu fil-periklu biex il-mulej ikun il-ħarsin tagħhom
u għal-mejtin ikun il-faraġġ u slim tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Kulħadd jagħmel talba personali f'qalbu bl-interċessjoni ta' Santa Briġida. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna u tagħtina dak kollu li għandna bżonn bl-interċessjoni qawwija ta' Santa Briġida li kienet ta' 8 tfal imma saret ukoll spiritwali ta' ħafna. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Is-sagrifiċċju tifira l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u għall-knisja mqaddsa kollha tiegħek. U Alla Santa Briġida int oġbok teqret il-bniedem il-qadim u toħloq il-bniedem ġdid skont qalbek. Fit-tiba tiegħek għatina li aħna wkoll niġġeddu ħalli nofrulek sagrifiċċju ta' tpattija li jkun tassew joġob lilek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Bil-ħajja tal-għaġeb tal-qaddisin tiegħek indejjem timla l-Knisja b'qawwa ġdida u tagħti lilna xhieda sħiħa ta' mħabbtek. Intħeġġiġna bl-eżempji sbieħ tagħhom u tilqa' t-talb li dejjem jagħmlulek għalina ħajseħħa l-kollox il-pjan tiegħek tas-salvazzjoni. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smowiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smowiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa ratti l-ħajr. Tali d-disċipli tiegħu qal: ħudu u wixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Nħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ aw minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Nrodulek ħajra xoġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu.
Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni. Mal-Isqof Mario, mal-Isqof Maħtur Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fi mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Appostli, ma' Santa Brigida u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieb u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fili tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħelna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħelna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-Missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha minn kull ħażen. Żomni dejjem fidilek mandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf Talla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija.
Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, wettaqna bil-qawwa ta' dan is-sagrament biex bl-eżempju ta' Santa Briġida nitalmu nfittxu lilek dejjem u fuq kollox, ħalli minn din id-dinja stess nilbsu is-sura tal-bniedem il-ġdid bi Kristus Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku lil-murej irroddu ħajr lil-Alla. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nofru dan ir-Rużarju għal vokazzjonijiet għal ħajja reliġjuża, mod speċjali l-ħajja reliġjuża femminili. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tgħammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltinatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Nista ta' kuljum ħatina llum, għaffirna d-nubietna bħalma naffru minnu ħati għalina, daħalniex fi tiġrib, iżdeħlisna mid-deni għam. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Kulli trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrina dnubietna bħalma naffru minnu ħati għalina daħalniex fit tiġrib iżdeħlista mid-denja. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u stieden għall-indiema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Kulli trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma naffru minnu ħati għalina daħalniex fit tiġrib iżdeħlista mid-denja. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tad-dawl. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie trasfigurat fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru minn ħati għalina daħannix fit-tiġrib isseħlisna mid-denji. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Konsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tad-dawl. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija b'tifkira tal-misteru tal-Għid. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru minn ħati għalina daħannix fit-tiġrib isseħlisna mid-denji. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana, slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnidu, aħna nikkunolfu f'dan il-wit ta' dmuħ. Jagħmela avukata tagħna, dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina ordana turufnament il-Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Lopalina Qaddishom Malla, Biex ikun jistaqilna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum għaffirna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iseħħlisna mid-denni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Dawl ta' dejjem jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ismana, Kristu smana. Kristu il-qattal b'tana, Kristu il-qattal tagħna. Missier eternalla, Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Henna lina. Spiritu qaddis Alla, Henna lina. Trinità qaddis Alla wieħed, Henna lina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' Itlob ġbejbiet, għalina. Om ta' Kristu, Itlob għalina. Om il-Knisja, Itlob għalina. Om tal-ħnina, Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla, Itlob għalina. Om it-tama, Itlob għalina. Om li żiet safja, Itlob għalina. Om li żiet nadifa, Itlob għalina. Om muxebba, Itlob għalina. Om bla teba, Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. Om tal-aġeb, Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna, Itlob għalina. Om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok aqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħtana, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewgba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midimbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina.
Sultana tal-qaddissin kollha, itlob għalina, Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba', itlob għalina, Sultana mtella s-sema, itlob għalina, Sultana tar-Rużarju mqaddes, itlob għalina, Sultana tal-familja, itlob għalina, Sultana tal-paċi. itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Malla, biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. U Alla li rid li ma tħabbira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni Mqazza Marija, għatina nitolbuk lilna li nistqarruhom Malla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħal għalina fit-taqbida kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, idfa' bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Hekk ikun. San Giuseppe ta' qalb safja, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Pawl Missierna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzoni, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, Santa Brigida tal-Iżvezja. itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe għarus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.
Ek naslu fit-tmiem dan il-moment ta' talb li ser jiġi mtenni il-lejla fil-5:30 fuq TVM2. Aħna nkunu magħkom mill-ġdid għada filgħodu fid-9:30. Grazzi u nsellmilkom.